Inselmulkom, għal din l-edizzjoni ta' qrajt dan l-aħħar għandna l-pjaċir nilqgħu magħna lill-Onorevoli Evarist Bartolo, Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol. Aħna wkoll ninsabu xi ftit jew kurjużi dwar x'jaqra fil-ftit ħin liberu tiegħu l-Onorevoli. Allura, Onorevoli, qrajt dan l-aħħar? Il-problema tiegħi li l-biċċa kbira naqbad xierba' kotba f'salt naqrhom b'modi differenti. Dwar il-politika, dwar l-ekonomija, dwar il-letteratura, dwar l-istorja. Ma ktib li bdejtu mill-bidu sal-aħħar kien biografija li ħarġet is-sena li għaddiet dwar il-ħajja tal-Papa jisimha The Great Reformer, Francis and the Making of a Radical Pope ta' Austen Ivereigh. Dan huwa ktib tajjeb ħafna, tinduna kemm huwa persuna profonda l-Papa, kemm huwa bniedem li mhux biss huwa kolt teoloġikament kif tistenna, imma kolt ħafna fil-letteratura u ħafna fir-relazzjonijiet umani. U tinduna li ħafna mill-affarijiet li għamel mindu sar Papa, ma għamilhomx mindu sar Papa. Waqqas għamilhom għall-kameras biex jgħidu wara kemm hu differenti minn ta' qablu, id-deċiżjoni tiegħu li ma jgħix fil-grandezza tal-Vatikan imma li jgħix fil-kamra umli tiegħu, il-mod kemm jieħu gost jitħallat man-nies, il-mod kif huwa impenjat dejjem biex jaħseb f'dawk li huma fit-tarf tas-soċjetà. Dik kienet dejjem il-vokazzjoni tiegħu. Huwa ktib tajjeb ħafna, jiena nirrikmandah biex wieħed jaqrah u tinduna li naħseb huwa wieħed mill-isbaħ affarijiet li ġrat lid-dinja fl-aħħar 3 snin ngħid jien. Mindu sar Papa x'naħseb Papa Franġisku l-valuri tiegħu il-mod kif inhu. Naħseb jagħmel ħafna ġid f'dinja fejn għandna għaddej minn żmien diffiċli. Terrorizmu, faqar, inġustizzja. Imma l-Papa huwa mhux biss leħen ta' tama, mhux biex jitkellem, imma jgħix dak li jemmen fih u jgħix il-valuri tiegħu. Hemm xi episodju jew storja li laqtitek partikolarment fil-ktieb? Kemm dejjem baqa' jgħix ħajja ordinarja, jiġifieri hu bħalissa jgħid li jimmissja l-fatt li flaxija ma jistax joħroġ jieħu pizza x'imkien. Għaliex fil-pożizzjonijiet differenti li għex dejjem baqa' jivvjaġġa b'tal-linja pereżempju jitħallat. Imma l-iktar il-qawwa li għandu, solidarjetà li għandu, mhux biss ma' dawk li huma minn taħt imma ma' dawk li huma mwarba. U anke fi żmien diffiċli meta l-Arġentina kienet imexxija mid-dittaturi u kien hemm minħada kontra tiegħu li ma għamilx gwerra kontra l-dittaturi, imma fil-fatt kien qed jagħmelha bil-kwiet u kien qed isalva ħafna nies mill-ħruxija u mill-qtil ta' dak iż-żmien. Imma kien jagħmilha bil-kwiet u dejjem jgħid li l-ftit li tagħmel huwa ħafna aħjar u iżjed qawwi minn sempliċiment dak li taħseb jew minn dak li tgħid. Naħseb li huwa qawwi f'dan il-mod. Ekku. U kif tqabblu ma' papiet oħra, pereżempju? Jiena kien jogħġobni ħafna Ġwanni 23. Kont għadni dak iż-żmien kont għadni qiegħed nittrabba u ta' kontribut kbir lit tagħlim soċjali tal-Knisja f'dak li għandu xi jaqsam mal-paċi. Kif il-Knisja għandha taħdem kontra l-inġustizzja. Il-valuri tal-imħabba tal-proxmu, ma l-imħabba tal-proxmu jew anke l-ħajja reliġjuża mhix mgħixha sempliċiment jekk mhux qudies jew jekk tagħmilx l-affarijiet kif jgħidulek ir-regoli ta' barra, imma kif tgħix il-valuri minn ġewwa. Jiena nqabblu ħafna ma' Papa Ġwanni 23. Nirringrazzjak ħafna, Onorevoli, grazzi tal-li ġejtu sabt magħna dan il-ktieb. Nirringrazzjaw lilkom kol tal-li segwejtuna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Sadattant infakrukom biex taqraw imqar nitfa' kuljum.